edizzjoni speċjali ta' 3 pointer se nagħtu ħarsa lejn partiti mill-arkivi tal-PBS u niffukaw fuq staġuni partikolari. Illum se nagħtu ħarsa lejn l-istaġun 1987-88. Fost it-timijiet insibu lil Enemal ta' Paula Stars li dak l-istaġun kienu rebħu l-unuri kollha tal-irġiel. Kien hemm ukoll timijiet bħal Sliema Juventus, Atleta, Luxol u oħrajn. F'dak l-istaġun siġġiewi kienu rebħu l-kampjonat u n-nokawt tan-nisa. Juhu l-free shot tal-foul, Jeremy Gambini falliħ. Il-ballun barra favur Sliema Juventus. Minuta u 17 sekonda mit-tmiem jipprova 3 pointer ħadsen, jirnex xielu. 6 punti jifirdu żewġ timijiet propju issa. Anzi kien 2 point shot mhux 3 pointer, għalhekk jiġu 7 punti. Illi jibqgħu 7 punti għaliex ifalli rejja attar l-aħħar minuta. U l-kawża minn għadha t-tien ta' Sliema Juventus tidher mitlufa għalkemm kellhom rimonta qawwija propju issa fl-aħħar illi ġabuhom viċin fem tal-avversarji. Simon Kuxkiri falli. Sliema Juventus permess ta' Jeremy Gambin lil-ħadsin mill-ġemp jirnexxielu jilħu 80 punt, 5 punti differenza, 85 għal 80 l-aħħar 9 minuta. Banks mill-ġemp jidħol u jippottja. Partita miftuħa l-kollox issa meta żewġ timijiet ifittxu l-basket. Jeremy Gambin ma jfallix, 87 għal 82 fl-aħħar 14 sekonda tal-logħba. Simon Kuxkiri lil Tony Kassar, Noel Borch u faul ta' Jeremy Gambin. Tony Kassar bil one on one nifalliħ. Jażlu l-possess 60 ta' Sliema Juventus għal punti, jipprova 3 pointer il-ballun ma' ring. U propju wista tispiċċa l-logħba bis-Sliema bl-Enemal ta' Paula Stars jerbħu t-tieni edizzjoni tal-NBA Shield meta jelbu l-tim ta' Sliema Juventus bil-punteġġ ta' 87 għal 83. U issa ssir il-preżentazzjoni tal-NBA Shield, Kevin De Cesare, il-kapten tat-tim tal-Enemal ta' Paula Stars, juhu Shield minn idejn il-President tal-Basketball Association, is-Sir Lewis Borch. Istiġiwi fil-vantaġġ 82 għal klawbe di Marta da battis tal-veteran tal-atleta ma jizbaljax wara assist tal-Ejfa l-Olosio. Jieġa rej Muscat, serre bejn żewġ players. Għamlek juża sens komun u flok jibqa' jipenetra bad ba' minuta żatt u rej Muscat jitużhom il-ballum 84 għal 83. Rej Muscat jipprova x-xot minn barra. Thomas jieħu rivanġ forsi jagħti l-logħba minn fuq Don Carril u hekk huwa. Waqt il-lob jittieqaf għax time out għall-atleta bl-iskor 84 għal 83 favur tagħhom. Il-loba komplit bil-ballun għandhom Carril meta baqa' 46 sekonda l-atleta punt minn taħt. Wieħed irid jinnota l-aggressività tas-siġġiewi partita li tintlab u tintraba fl-aħħar tis-sekondi. Faul fuq Jonathan Gambin li forsi ma qabilx miegħu mentre dal faul kien hu faul meta antiċipu. Żewġ fouls għal Jonathan Gambin. 84 għal 85. Vantaġġ minimu għas-siġġiewi. Don Carril biċ-ċans li jġib id-dro u forsi anke mur fuq il-vantaġġ. 1-1. Don Carril il-numru 6 tal-atleta ma jimmissjax u ġib l-iskor indaqs meta baqa' biss 38 sekonda. Don Carril bit-tieni free throw. Skor 85 li żewġ kull wieħed. Don Carril jimmissja straordinarjament baqa' 36 sekonda. Mentre s-siġġew bil-fors jidu jixxutjaw. Interessanti bil-logħba qiegħda l-iskor indaqs meta baqa' 26 sekonda. Min se jieħu l-inizjattiva?
tajt ta' għal xi plejer żagħżugħ Malti jew għand l-Amerikan. Jagħti żommu l-ballun, 16 sekonda, iridu b'fost ix-xutjaw, Albert Barge, li hekk huwa wajt li qed jixxutja ir-referi mikallef isab far fawl fuq Albert ta' Don Kerin. Waqt li baqa' 12 sekonda biex ispiċċa l-partita u bl-iskorin daż. Huwa Albert Barge, il-plejer Albini ta' Siġġiewi. Bit-ċans li jagħti rebħa lill-tim tiegħu. Baqa' 12 sekonda, kollox qatt jista' jsir. Żewġ free throws għal Albert Barge. Albert Barge. L-ewwel wieħed jagħmlu. Dellirju ta' supporters ta' Siġġiewi fejn viċin tant għar-rebħa. 68 għal 85. 86 għal 85 punt. Albert Barge jimmissa t-tieni wieħed. Però baqa' 9 sekondi għall atleta. Issa jmiss l-atleta wieħed minnhom jieħu l-inizjattiva. Don Kerel jipprova bomba ta' 3 punti. Jimmissja ballum għand Thomas u l-logħba tispiċċa. Punt vantaġġ għal Siġġiewi. Ċali għad soppaġ il-playmaker tal-ġej li kallu partita tajjeb ħafna fil-bidu tal-partita kontrolla mexxa id-żona id-żon press tal-ġej baqal tajjeb. Pjeg ixti forsi xxutja daqxej mil-bot. Wis biex tal-ballum. Bil-ġata n-kampin. Li minnu n-missa ġata n-kampin għat jaġġej la wek tira daqxej. Innu għas tal-pacenzja mizzer xtimijiet li bil-forsi li bil-partita. Jerġa. Ifandek. Eċipi dro, għall-ġej. 172 timijiet, baqa minuta 5 sekundu. Rej Muskat jaqbess nofs il-kort. Istikkar bej żewġ plejers. Iġi fallat. Żball fawl inutli minn Ansalvo Vella. Li forsi iktar qed jirrabja miegħu innifsu għal dal-ball ma' bżonn. 59 sekonda. Iż-żewġ timijiet, 170 punt kull wieħed sakemm. Rej Muskat jagħmel bomba ta' 3 punti. Postellirju ta' supporters ta' TNTO il-sofor ta' Siġġiewi ċalja ta' parte Salvo Vella istikkat bej żewġ plejers il-fjegħi xti bil-fors l-ġej iridu jiskurjaw dan il-ballun għandhom f'idejhom għax tista' tgħid li bi 30 sekonda jinqataw mill-partita. Tletin sekonda biex tispiċċa l-partita, referi Bregoljol il-ballun ta' ħwida jerġa' jsir retake ta' dak il-ġambol, konna neġgħu intuh għax ir-referis innutaw xi ħaġa li ma marrix tajjeb u malli s-Siġġiewi igawdu vantaġġ ta' 3 punti dak l-aħħar basket bomba ta' Rej Muskat li tista' tgħid. Ta' daqqa daħarta lill-tamiet tal-ġej li kellhom l-isbaħ partit tagħhom fil-istal dal-istaġun. Jerġa' tibda l-partita, volant Siġġiewi li 26 sekonda fuq l-alloġġ, m'hemmx għal fejn jixxutjaw, jistgħu żommu l-possession tal-ballun jerfu l-partita. U hekk huwa Siġġiewi sabha faċli. Peress l-ġej fetħu wara, kellhom Siġġiewi beda 5 punti, ħadsin! Jagħmel 3 punti, 6 punti issa li sseparaw biss li Siġġiewi. Baqa' 3 sekondi biex tispiċċa l-partita. 38 għal Siġġiewi għal 81 għal Ġej. Press minnaħat għal Ġej. Iżomm il-ballun. U jingħata fawl. Fawl. Ma tispiċċa l-allot. Il-ħin fuq l-allot. Is-Siġġiewi tista' tgħid li f'dawn l-istaġun rebħa li mhux biss saħħet il-għom il-tama li jgħed kol kampjonat izda u kol imlitom kuraċ wara wirja partita da' sekk diffiċli. Il-Luxol ma' għalux li ridu iż-żewġ free throws
ma rosni l-posta xin mill-ewwel u l-referi kien ġa s-senjala l-luxor il-partita kellha tkompli biżgħaġ free throws, il-luxor lidu l-possession u l-referi żamm sod wieħed irid jara x'jiġri wara l-partita naturalment fuq il-mejda tal-protestit. 34 sekonda, l-luxol punt biss minn taħt. Paul issa l-luxol bil-fors qed jieħdu l-ballun, però referi Stephen McCallef jissenjala intentional foul ta' Sandro Bianchi. Il-regolament li il-regolament jgħat mabul bispun tajjeb jekk tim intentional foul barra li jkun hemm żewġ free throws, it-tim l-ieħor juhu l-possession. Il-Luxol jiddeċida xejn skonċertati wara dik id-deċiżjoni li darlhom kellha tkun kif ħasbu huma. Ivan Grek jagħti żewġ free throws, il-plejers tal-Luxol laqas biss jieħdu l-pożizzjoni għax l-logħba ma tkomplix mir-rebound. Ivan Grek jagħmel l-ewwel free throw 36 sekonda wara t-tieni free throw xort tal-ball jibqa' tliex ġej 88 għal 86. Ivan Grek jimmissa t-tieni free throw baqa' 36 sekonda bil-fors l-ex ġej li dimur jekk iżommu l-ballun xort tajdu jixxutjaw. Charles Azzopardi li kellu partita tajba ħafna però ftehem ħafna ma Ivan Grek. Charles Azzopardi donnu l-ma jafsa għabat jamer u l-ballum u barra. Baħa 30 sekonda biex l-ġej xut jaw u 22 sekonda fuq l-loċ biex special partita. Bil-fors, jekk l-Luxol jihdu paċenza u ma jifaw jawx u ma jatux ċans l-ġej xut jaw, kollom 3 sekondi biex jixut jaw. 10 sekondi. Gott Fricini, s-sikat minn Don Ross. L-ċarż għazzapardi, li jett naraw player surmast id-dur tajba ballon. Ekku, baħa 3 sekondi. Bil-Luxol. Zewġ punti minn taħt u l-Luxol jieħdu l-sideline. Baħa 3 sekondi. Pres tal-Luxol jipprotestaw mal-referi. Xejn ta' konfużjoni. L-ġej jiddefendu, jippreparaw. 3 sekondi jaħarqu. Jekk il-Luxol bomba ta' 3 punti jisutjaw. Dorros seġi bħalna li ħadd. Sekonda waħda Dorros jaqbel bomba ta' 3 punti u ma tidħolx u Dorros seġa mistiqu l-isfortuna li ma jiskurjax bomba ta' 3 punti u forsi tagħha anki tara bħal it-tim tal-Luxol. Partita li spiċċat bil-plejers jieħdu b'idejh xulxin. Il-pubbliku numerus baqa' sal-aħħar sekondi. Partita li verament tat peċin li kull min ġi ħlif sfortunatament l-tim li bil-fors irid jitlef. Referi jerġa' mhux jinnota infringement mit-tim tal-fejat u l-ballun fis-sideline. Charles Azzopardi, Gott Fricini, lil Jeremy Gambini kellu partita kwieta. Charles Topi Azzopardi, il-ballun ġant ħadsin, jerġa' Pierre, jerġa' Ivan Grek. Ivan Grek issa b'ċans li jixxutja u appena jipprova bomba ta' 3 punti li ma jrexxux. Rebound għan Jeremy Gambini li minn taħt il-basket jerġa' jimmissja. Jeremy Gambini jiskura basket ferm importanti meta baqa' minuta u 10 sekondi. Issa u mal-fejat fil-vantaġġ ta' punt. U mal-ġej fil-vantaġġ ta' punt. Jitilfu l-ballun għal Hudson. Hudson bil-ċans li jżejġa jżid il-skor. Jażel li jitfa l-ballun il-barra. Ivan Grek idawwar. Lil Charles Topi b'żewġ playmakers. Gott Fricini jistenna frinna ħal-oħra fil-libertà. Sforz, l-aħħar sforz kolossali qed jagħmlu l-fejat. Ħames plejers itgħu kull ma saraw illum. Minna ma kellhom ċans jibdlu. Hudson waħda tal il-basket wara assist impeccabbli ta' Jeremy Gambini. U hekk huma ċ-champions renjanti għamu għall-okkażjoni u fl-aħħar sekonda tal-partita marru fil-vantaġġ 84 għal 87 meta baqa' 30 sekonda. Sideline, il-fejat l-aħħar sforz, Thompson lillum lab ħafna sħabu. Bomba ta' 3 punti u Thompson bala 23 sekonda. Iġib il-tim sindas. Baqa 17 sekonda. Bil-fors l-SJ idu jagħmlu xogħol tal-basket. Jekk ma jiskrew tal-basket ikollna morru flexa time. 10 sekondi, mistaħu inizjattiva. 6 sekondi, l-iskor, draw, ħadsin jemmessja, l-ħor rebound jew stess, ma jagħmlux. U hekk il-logħba tispiċċa, 87
87 u ikolna morru fl-extra time. 95 kontra 91. Proset il-fijat li taw loba kbira, taw peċi l-support taħħom u rewli ma ta' tilab bil-qal tista' tagħti loba gulat. L-SJ idawlu l-ballum 7 sekondi, 95 kontra 91. Baw il-fijat tal-aħħar. Din loba ħerbħuha bil-punti l-SJ. Imma bla dubju rebħu l-onuri din il-partita il-fijat. U ekku ħadsin Thompson ba' 0 sekondi sekondu ħall il-partita. U t-tim tal-fijat spiċċa b'erba' punti. Ħaqhom l-applawż il-fijat illum għall-sforz għall li niżlu għall-partita bil-problemi kollha li kellhom u għamlu ħafna ħafna aktar minn wieħed stenna. 0 sekondi biex spiċċa l-partita. Hekk kif Pierre, hekk kif Ivan Grek jagħmel punt ieħor 96 kontra 91. L-arloġġ waqaf ba' 0 sekondi. Jerġa' Ivan Messja. Ma jemmex it-tieni wieħed u ddoħ l-ampena fost l-approvazzjoni tal-pubbliku li ħaqhom ċabċifa kbira il-fijaġ. Kollha xista jiġri, Don Ross 82 u 80, żewġ punti, Don Ross mit-tieni free throw. Don Ross jerġa' biċ-ċans li jsir il-vantaġġ. U il-ballu lant il-Luxol, ma nafux kemm baħin. Żewġ punti biss vantaġġ. L-era Malta li tant kellhom round, l-ewwel round tajjeb, fit-tieni round kellhom tant ibatu risqin. Forsi li t-tieni telfa. Żewġ punti minn fuq. Il-ballu għand Don Ross. Don Ross jirnexxi li somm il-ballun jew le? Hekk kif Maja Tabone. Jiffara Don Ross. Ma nafux kemm baqa' sekondi. Don Ross bil-ballun, jgħaddi ma' forsi sideline. Il-ballun jiġi messu kważi minn Paul Sultana. U r-referi jagħti l-ballun lill-Luxol. Resta bil-ballun. Don Ross jaqla' bis-saħħa. Ivan Grek, Ivan attak. Indawar bejn tnejn. U il-fawl fuq Ivan attak, intentional foul. U jidher l-Luxol se jkunu t-tielet tim li għad it-telfa l-Lena Malta. It-tielet tim li se jaqta x-xewqa tiegħu li jerbaħ l-Champions prospettivi. Li grazzi għal repit li għamlu fl-ewwel round setgħu jaffoġġjaw tilfu dawn il-partiti. Ivan attak jagħmelhom 86 għal 80. Il-ballu lant il-Luxol. Ma nafux kemm baqa' sekondi imma jidher li forsi l-Luxol jista' jżomm il-ballun. Intentional foul ieħor mingħand il-plejer Amerikan fuq Restol. Jerġa' l-Luxol bil-ballun minn nofs il-kort. Il-ballun testiflajt jintrema lil Andre Banks. U dar u jixxotja Andre Banks u jimmessa u telfa oħra l-Lena Malta. Il-Luxol ambizzjoni għalihom daqs li rebħu ċ-championship għax tim sa' soħ li għandhom verament kienet twirja qalbinija biex rebħu ċ-champions prospettivi. Nara Malta qiegħdu jistennew l-aħħar subit li baqalhom biex ikunu jistgħu jiddikjaraw ruħhom champions. 83 Luxol, Nara Malta 80. Tnej u tmenin għal wieħed u tmenin, 10 sekondi biex tispiċċa l-partita. L-SJ iridu bil-fors silqu dal-ballun. Waqt il-Bank of Valletta ħallew plejer ma tidema testa waħdu ma laħax daħal Publius Bonnici u 84 għal wieħed u tmenin. U bomba tara ħassin iġib l-iskor id-dax hekk kif l-alla spiċċa 84 għal tixtimijiet final drammatiku. Bal-ħassib bomba ta' 3 punti u l-azbaħ sekonda fuq l-alloġġ kif is-supporta ta' Bank of Valletta kienu qed ikkantaw vittorja. Il-logħba tmur fl-extra time. L-SJ jieħdu r-rebound hekk kif Rejfa l-Alojso jitlef il-free throw, jitlef il-shot. Jaqbżu Jeremy Gabin, jokross jaqsem nofs il-kort, l-ħadsin. 40-35 sekonda. 53 sekonda biex biex il-partita, 3 punti minn fuq. L-SJ
balhom 12 sekonda huma biex jixxutjaw. U forsi Hudson jipprova u s-sikkat minn tnejn li Jeremy Gambin dal-plejer ta' esperjenza jimmissja 39 sekonda, Todd Puccini ma jnaxx iswaqqaf li rej fil-Olajzo jagħmel il-lap u tkun biss biex żewġ timijiet meta baqgħet 39 sekonda tmien tal-partita. Lex ġej bil-forsi jirġa' jixxutjaw. Jeremy Gambin. Lex ġej sa ma jidux jaġlu. Is-supporter żgħidu u jispjegaw lill-plejers tal-Lex ġej kemm baħin u fawl ta' rej fil-Olajzo fuq Publius Bornici. Għanna raw kif se tkompli l-partita. Lex ġej jieħdu l-ballu maħdux il-free throw u baqa' 15 sekonda. Jeremy Gambin jaqsam il-kord. Ieta qasam bil-fors. Hudson idur. Jaqsam il-ball 4 sekondi. Punt biss minn fuq Hudson. Jerġa' jirrepeti. U għattifa biex bambara. U la rajta l-partita Hudson. Jispiċċa l-partita. It-tim tiegħu minn fuq. 93 għal 92. Luxol punt biss il-bot. Goros bil one and one. Jekk jagħmel l-ewwel wieħed, jtieħ ċans it-tieni wieħed. Luxol ġib it-timiet indaqs. 83 għal 83. Bit ċans li jagħmel anke t-tieni wieħed. U Goros jagħmel t-tieni wieħed. U l-Bank of Valletta punt minta meta baqalhom 10 sekondi, 11 sekonda. Ray Porter li stikkat, Don Carroll iffawljat minn Donros. 10 sekondi u naraw Don Carroll bil one and one jekk jagħmilx bħal ma għamel sieħbu l-Amerikan Donros. Punt minn taħt it-tim tiegħu, Don Carroll, l-ewwel free throw, jagħmlu. It-timiet jinstabu ndaqs. 10 sekondi u l-Luxol anke jekk jaqalgħu jekk dal-basket jagħmlu Don Carroll. Xorta jkollhom ċans biżżejjed biex jerġgħu jiftħu l-vantaġġ. Don Carroll ma jagħmlux. Il-ballun, jihdu van, Donros, s-serjeb, 5 sekundi, Donros, jidħol, jesċot jam, ma jamlux, Ivan attard, ballun jem, u l-Luxol. U l-Bank of Valletta, jispiċċaw il-partita għandas, 84 għal 84. It-tim ta' Don Carroll punt minn taħt, u jirraġa għandu il-ċans li għamil 1-1, jamil l-ewwel wieħed, 92 kull wieħed. Ba' 46 sekonda, partita eternità, li ma titspiċċaqat, entuzjazmu kbir minn żewġ timijiet. U Don Carroll jagħmel issa t-tieni free throw. U l-ballun għandu Ross meta l-Enem Malta bis-supporters Anzuzi kollhom jistennew. Jidħol Mike Zammit, jagħmel il-basket u baqa' 35 sekonda u l-Luxol punt minn fuq. Don Carroll jerġa' bil-ballun, jistennih Don Ross, jaqbeż noqs il-kord. Don Carroll fittex, idu 2-3 u jagħmel il-basket. 23 sekonda, il-Luxol punt minn taħt u l-Luxol bil-ballun. Paolo Abela żagħżuh, jersa lej Don Ross. Għandu wara miftuħ issa il-Bank of Valletta. Imma sewwa jkollhom jagħmlu jżommu Don Ross, 13 sekonda, Ruben Dalli, il-Don Ross, istikkat minnha. Jidħol Don Ross, Don Ross jagħmel basket u jiġi ffawljat, 5 sekondi fuq l-alloġġ. Ħames sekondi, Luxol punt minn fuq u għandhom il-ballun. Jirna xiu Don Ross għandhom il-ballun. U qed naraw issa ġambol. Meta speċjal għallo, speċjal ħin. U Don Ross il-plejer li jagħmel żball imma ma tipattih. Tista' tgħid waħdu ta' ir-rebħa lill-Luxol fl-aħħar minuti krizzjali. Erġa' segwi dan il-programm fuq tvmi.mt.